Ġew investiti iżjed minn miljun euro matul din il-leġislatura biex tissaħħaħ l-Aġenzija għall-Ikel f'Malta u l-Pitkalija. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo waqt li wieġeb mistoqsija parlamentari fl-aħħar jiem. Il-Ministru fost l-oħrajn elenka kif l-Aġenzija għall-Ikel investit iżjed minn 150,000 euro fid-diġitalizzazzjoni tas-servizzi tagħha u tnedew il-pjattaformi diġitali il-bidwi.gov.mt u ix-xerrej.gov.mt biex titjib l-effiċjenza operattiva speċifikament tal-Pitkalija. Bilan li tejjeb il-kwalità u l-preżentazzjoni tal-prodott qabel ma jasal għand il-konsumatur, sar investiment ta' iżjed minn 137,000 euro biex jinbena bini speċjalizzat fl-ippakjar tal-patata. Waqt li jkompla jwieġeb il-mistoqsija tad-deputata Graziella Gallia, il-Ministru Refalo semma wkoll it-tisjieħ tal-infrastruttura fil-Pitkalija b'investiment sostanzjali ta' madwar 700,000 euro biex jitjiebu il-binjiet eżistenti u l-ispazji amministrativi. Dan kollu sar biex il-faċilitajiet jilħqu standards moderni u jkunu aktar effiċjenti għal ħaddiema u l-operaturi tas-suq. U spjega kif biex tissaħħaħ is-sigurtà fuq il-post tax-xogħol ġew investiti madwar 27,000 euro f'sistemi ta' sorveljanza u kontroll tal-aċċess. Imbena wkoll ħanuta l-beħ ta' prodotti lokali b'investiment ta' 35,390 euro biex bekk jitkabbar l-impenn lejn il-produzzjoni tal-prodott agrikolu Malti u jtejjeb l-aċċess għas-suq għal prodotti lokali. Dwar dan il-Anwa News irrikorra fil-Pitkalija fejn segwejna l-investiment imsemmija fil-Parlament. Hawnhekk ħadna l-kummenti mal-kap eżekuttiv għall-Aġenzija tal-Ikel Brian Vella li tenna li dawn l-investimenti diġà qed iħallu impatt pożittiv fuq l-operaturi fis-suq. Il-ħidma li għamilna, l-investimenti li għamilna hawnhekk ġewwa l-Pitkalija, anke s-sistemi diġitali li daħħalna allura daħħalna wkoll governanza tajba ta' kif isiru l-affarijiet ġewwa l-Pitkalija, ġibna fiduċja ġdida mill-stakeholders ewlenin li huma fl-aħħar mill-aħħar huma l-bdiewa li jġibu l-prodott tagħhom hawnhekk. Il-Ministru Anton Refalo wkoll qalilna kif dan kollu parti mill-impenn tal-Gvern li jissalvagwardja il-ħidma tal-bdiewa li ta' kuljum jistinkaw biex joffru l-aqwa ħxejjex u frott. L-aqwa investiment li jiena nara li għamilna fil-Pitkalija il-mod li bdilna ħsieb dwar kif noperaw. Kif ukoll għamilna investiment kbir fil-human resources, importanti ħafna. Għamilna enfasi, qed nagħmlu enfasi fuq l-aspett diġitali. U bekk aħna daħħalna iktar kontabilità, trasparenza u qed nassuguraw li l-bidwi jieħu l-fair share tiegħu tal-prodott li jdaħħal fil-Pitkalija.